L-MCAST ser tibda toffri kors fuq livell ta' masters iffukat fl-implimentazzjoni tal-intelliġenza artifiċjali intis biex jgħin lin-negozji eżistenti jidħlu f'dan il-qasam. Il-kors li jġib l-isem ta' Masters in AI for Industry jagħmel parti mill-istrateġija tal-MCAST dwar l-intelliġenza artifiċjali. Dan qiegħed ikun immirat għal persuni li diġà jinsabu fid-dinja tax-xogħol li mhumiex tekniċi fil-qasam bħal professjonisti u persuni fin-negozju. Għalhekk il-kors qiegħed jiffoka fuq l-implimentazzjoni ta' din it-teknoloġija f'diversi oqsma. Il-koordinatur tal-programm Stephen Hall spjega kif il-kors li huwa maqsum fuq sentejn ivarja minn tarif ġenerali fuq l-intelliġenza artifiċjali u kif dawn jistgħu jkunu applikati fil-ħidma ta' oqsma differenti. L-ewwel sena fuq il-teknoloġija tal-intelliġenza artifiċjali u mbagħad it-tieni sena fuq kif tiġi applikata. Ġifieri l-iktar ħaġa partikolari ta' dan il-programm li qed nofru fl-MCAST hija differenti minn programmi oħrajn. Hija illi ma nitlux fid-dettall tat-teknoloġija per se, imma niffokaw iżjed fuq kif tiġi applikata. Il-Viċi Direttur tal-Innovazzjoni fl-MCAST Edwin Zammit qal kif permezz ta' korsijiet bħal dawn qed jinħolqu strutturi ġodda li jinkludu din it-tip ta' teknoloġija innovattiva f'korsijiet edukattivi. Zammit spjega wkoll kif qed ikunu offruti boroż ta' studju maħruġa mill-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali l-MDIA. Dawn il-boroż ta' studju ma' parti minn sensiela ta' korsijiet offruti f'livelli 7 u 8 bl-isem ta' Pathfinder. Dawn jistgħu jgħinu jiffinanzjaw sa 80% tal-valur tal-kors bilan li jinċentivaw studenti prospettivi jipparteċipaw f'dan il-kors. Bħalissa u borza ta' studju għal courses bħal dal-kors livell numru 7 u 8 u dan l-scholarship huwa mniedi mill-MDIA huwa jismu Pathfinder u jista' jgħin studenti li huma interessati u nies li huma interessati li jistudjaw f'dan il-qasam. Il-kurs qiegħed jittella b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Maltija għall-Informatika il-MITA. Għaldaqstant, kull min huwa interessat huwa mħeġġeġ jikseb aktar informazzjoni minn fuq is-sit tal-MCAST.